Mexxejja minn diversi pajjiżi Afrikani u Ewropej qegħdin jiltaqgħu f'summit fi Brussell. Fost it-temi fuq l-aġenda tad-diskussjoni hemm tnejn tassew importanti għal pajjiżna, l-enerġija u l-immigrazzjoni illegali. Temi ċentrali għal ħidma tal-Prim Ministru Joseph Muscat li qiegħed jattendi dan is-summit. Il-Prim Ministru għandu wkoll skedati numru ta' laqgħat bilaterali. L-ewwel waħda saret nhar l-erbgħa wara nofsinhar fejn il-Prim Ministru Malti iltaqa' mal-President tan-Nigerja, Jonathan, u ma tkellmu dwar ir-relazzjonijiet bejn iż-żewġ pajjiżi u l-immigrazzjoni. Il-Prim Ministru fisser kif Malta hawn komunità Niġerjana ta' persuni li daħlu legalment u integraw, komunità li dieħla fit-tieni ġenerazzjoni tagħha. Iżda fl-istess ħin mhux aċċettabbli li jkun hemm persuni li jridu jidħlu Malta illegalment qal il-Prim Ministru. Il-Prim Ministru ħeġġeġ biex ikunu konklużi taħdidiet bejn iż-żewġ naħat biex ikun hemm avvanzi konkreti fejn fost oħrajn ikunu ripatrijati persuni Niġerjani li ma natawx status ta' ażil wara li waslu Malta illegalment. Iż-żewġ mexxejja tkellmu wkoll dwar ix-xibka ta' kriminalità li qed twassal għal traffikar ta' persuni u li kien hemm qbil li jsir sforz akbar biex titwaqqaf din ix-xibka ta' kriminalità. Intant il-President tal-Kunsill Ewropew Herman Van Rompuy qal li qiegħed jittama li dan is-summit jimmarka perjodu ġdid ta' relazzjoni bejn l-Unjoni Ewropea u l-Afrika. Għal dan is-summit qegħdin ikunu rappreżentati 54 pajjiż Afrikan u 28 pajjiż Ewropew. Tema ċentrali oħra hija n-negozju u l-investiment bejn iż-żewġ reġjuni. L-Ewropa hija l-aktar reġjun li tagħmel negozju mal-Afrika.